Il-proġett tal-bini tal-Parlament il-ġdid bħala parti mill-proġett ta' riġenerazzjoni tad-daħla tal-Belt Kapitali, disinjat mill-perit ta' fama mondjali Renzo Piano, tfisser mill-Speaker Anġlu Farrugia bħala żvilupp importanti. Bini li se jilqa' fih il-Parlament il-ġdid li se jagħti indipendenza fiżika lill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż bi struttura professjonali ta' kif għandu jaħdem Parlament modern. Illum responsabilità ngħid li il-Parlament għandu jkollu il-binja tiegħu biex bekk ikollu l-indipendenza assoluta. Il-bini tal-Parlament il-ġdid ippjanat minn amministrazzjonijiet nazzjonalisti li weldu l-viżjoni għal riġenerazzjoni tad-daħla tal-Belt kien ukoll ta' kontroversja politika għal diversi snin. L-Speaker Anġlu Farrugia esprima wkoll il-pożizzjoni tiegħu u kif iħares lejn din il-kontroversja llum. Li jiena llum iktar konvint minn dal-pass li ħanamlu il-koll, il-poplu Malti kollu, il-parlamentar kollu. Gvern u oppożizzjoni flimkien b'mod nazzjonali li se nagħmlu dan il-pass dinjitus. Il-bini l-ġdid li l-mira ili jkun inawgurat il-ħadd 12 ta' Ottubru u l-għada ssir l-ewwel seduta tal-Parlament se jippreżenta struttura ġdida fid-disin tal-plenarja bit-tneħħija tal-konfrontazzjoni bejn gvern u oppożizzjoni għax issa l-plenarja se tkun fil-forma ta' ċirku. L-Speaker tkellem ukoll dwar żviluppi oħrajn importanti fosthom faċilitajiet moderni u aħjar għax-xogħol li jsir fil-Kumitati tal-Parlament, kif ukoll dwar l-isfida li l-Parlament jersaq aktar viċin in-nies permezz tal-proġett ta' stazzjon għax-xandir live tas-seduti parlamentari. U hekk kif issa nsabu fuq l-għadba tal-bini tal-Parlament il-ġdid, l-Speaker fisser dan l-iżvilupp fl-istorja tal-Parlament Malti bħala opportunità storika. Din hija opportunità storika ta' importanza kbira. Il-Parlament huwa fejn id-demokrazija mhux biss intuha valur, imma irdu intuha l-eżerċizzju ħieles li huwa biss billi ikonna dil-binja. Bekk il-ġenerazzjoni li ħajimxu warajna jkun jistgħu ikomplu ikabbru il-valur importanti ta' demokrazija parlamentari. Tħejjir taċ-ċerimonja ta' inaugurazzjoni issa jinsabu fl-aqwa tagħhom, hekk kif il-poplu jibda jgawdu minn din il-binja li għall-ewwel darba se tagħti indipendenza fiżika u twitti triq għall-awtonomija vera ta' din l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż. Iżda jekk il-mira ta' 12 ta' Ottubru ma tintlaħaqx, il-bini fil-palazz se jibqa' dispost biex ix-xogħol tal-Parlament jibqa' għaddej mingħajr interruzzjonijiet.